sinjuri għu għaddejna għal dik propju il-rabba tal-program, il-rabba tiġrija ser t-kompli għu da li ma tal-zwimel tal-klassi bronz, il-telet wahda għal din il-klassi fil-ġurnata tal-lum, din id darba għawek u kollin inkomplu bid-distanza dejjem ta' mil fejn edin naraw għawek bin numru wieħed li l-anu 2. dejn Cesar Dela bin numru 3. MT Nozler erba insibu li l jackpot vizej debuttant li tiġrija bin numru 5. għattek foto sitta donti Della għand seba bonus deġwin 8. Ilona park bin numru disa dofin hibe 10 enromanga 11 gudbaz 12. viking du sarton għawek bidu uffiċali għal din il tiġrija mek fuq u diem. bidu tajjeb Deba il-li n zom il-kmant minn dak li juwa MT Nozler waraja warajja, mwur dak li juwa Donti, den li defendi postu minn bonus deġwin, mbat fil-ħames pozizjoni għanna mek li l-Viking du Sarton il-ħarreċtaja pimmens għal-ġampol kamilleri bħal-issa fil-dak li l ħames pozizjoni, da un warajja, il-debutant ta' Fredrik Malija, Jackpot Vizej, għet n-tarfuħ mek bil kapuni bojot, manna ħata u għandu debba piuttos ġdida u kol wa paiz, il-lowna park ta' Denilson Cortis biex wekk fuq qudiem l għandna lil Anuxka ta' Xeris Farrugia li jada ġeja minn żewġ pjazzamenti fil-tieni pożizzjoni hawnhekk fl-aħħar derit tagħha ġewwa pajjiżna minn daqstant nistgħu ngħidu hekk kompetizzjonijiet Anuska minn MT Nozler u mbagħad ikompli warajhom hemmhekk dak li huwa il zimel tal-naħa ta' barra bonus deġwin u Michael Grek hemmhekk qed isegwi tnejn fuq naħda barra fil-mikxu min minn dawn Donti Deland u Viking Du Sarton il una Park issa minn naħat tawara u kol edi prova joqrob Good Buzz il tila tlita fuq il-naħa ta' barra u għegdin il-fazi tal-tiġrija fl imkin ma' Ilona Park, iprofaw, il una Park jiprovaw javvanzaw fuq il-leader sta' tiġrija għanuxka pero tider nettament mek vantaċ minn dak li juwa MT Nozder edi prova izom il-pass ma' ta' u dimu Donti Deland tira tajjeb fil-tila pozizjoni minn dak li juwa Good Buzz meta dawn izwim 300 metru ta' din it-tiġrija Xeriz Farrugia issa titlop il-massimu minn Anushka biex ribda it-tawal u kolf f'dak li huwa fuq żwiemel ta' waraja Anushka mill-ewwel ti respondi tajjeb Emti Nozder, però qed jirna xilu jżomm il-pass ma ta' qudiemu tlettu li jiet sal l-vantaġġ ta' Anushka minn Emti Nozler Donti Delandu Ilona Park Anushka hawnhekk tider indirizzata l-ewwel rebħa tagħha ġewwa pajjiżna rebħa misqoqa taħt il-gwida ta' Xeriz il Farrugia. Awek, jirnexila toħroċ mela rebiħa Anuxka wara żewġ pjazzamenti fil-tini post fl-ewwel żewġ derit tagħha ġewwa pajjiżna. Anton Paċ permezz ta' dak li huwa Emti Nozler jinexilu iżomm il-tini pozizjoni dejjem wara dar Anushka madwar żewġ trijiet ofs il l-iżvantaġġ tiegħu mill ta' dini Umba t tiġrija u mbagħad rajna hemmhekk tiret post għal dolti deland minn Ilona Park. Rebħamela mela wekk għal fir-raba' tiġrija tal programma għal tal-klassi bron. U l-ewel tanni għawnek u koll taqla xa xerijs milant Ivan Stifala u għet mill-ammiraturi taħħa u koll. Xerijs, ukoll l-ek u koll taħdini rebħa, permetz taħħan u l t-ġri għammatan storja Xer, t u d-dim, ftaħt vantax, bħajt t dak il-vantax taħtul propju lejn it-tmim. Iva, tiġrija min, tanċem fejt mur ħafna. Mort u u d li rifqaw sal-axar. fil-fat t-gneċilek, du l dul verita u kolli, d-dabba ġeja minn zewċ pjazzamenti fit-tini post. Marret tajjeb ħafna f-distanzi differenti. Allora, għet, l-lum kienet jistenna, il-li din id-debba kienet sej kolla wkoll wirja tajba pal-kif fil fatt kella da bella forma sawa. Il posizzjoni ta' ħarri da tu isu. Tiġrija ta' ħa. Dak tej fit post rebħallu mal ħa. Rizultat u koll tal-lum li jimlik bil-koraċ issa għal dak li jmissa anki fil-ġumati li ġejjien. Ejju, jekk għalla jrit. Terġa t-iġri u s-sajgħalla. Grazzi u koll emmek li l-ġejjien. F'dawk il-kummenti li u koll ta' immedjatament kif spiċċat ukoll koll minn din it-tġrija. Mon